L-ewwel ta' frar, Santa Briġida tal-Irlanda. Reliġjuża u fundatriċi. Għexet bejn snin 452 u 524. Santa Briġida hija l-aktar qaddisa importanti fl-Irlanda wara San Patrizzju. Għexet ħajja ta' verġini minn xkunita. Bniet ċella taħt siġra tal-Ballut li għalhekk jisimha Kildara, ċella tal-Balluta. Billi marru jgħixu magħha bosta nisa oħra, għamlu komunità ta' sorijiet li kellha ħafna frija oħra imxerdin fl-Irlanda kollha u li baqgħu jarfu lil Briġida bħala madra badessa tagħhom. In-nisa li kienu jissieħbu magħha fid-diversi monasteri kienu l-biċċa l-kbira nisa ta' klassi għolja. Kellhom magħhom patrijiet li kienu joffrulhom is-servizzi liturġiċi u anki xogħol manwali ta' kull xorta. Santa Briġida kienet magħrufa għat-tjubija tagħha, l-għaqal li kienet turi biex tgħin lil miż-żewġin fil-problemi tagħhom. Is-salib ta' Santa Briġida. Hija kienet għamlet salib bil-frijaj tal-ġumman biex tipproteġi lil kap tat-tribù li kien marit. Dan il-kwalità ta' salib wieħed għadu jarah imdendel mad-djar u bini ieħor lejliet il-festa tagħha biex ibiegħed lil pajjiż min-nar u biex jgħin lin-naċ li kienu jkunu se jweldu l-frieħ. Il-fama ta' Santa Briġida ta' Kildare inxterdet mal-Ewropa mill-Pellegrini Irlandiżi u missjunari u ħafna knejjes ġew mibnija f'Ġieħa, fi Pjaċenza fl-Italja u speċjalment fi Bretanja fi Franza. L-isem tagħha jfisser ħafna u stmat minn nisa Irlandiżi. L-Irlanda ipproklamat btala nazzjonali f'ġieħ in-nisa Irlandiżi. Bosta knejjes fl-Ingilterra u fl-Iskozja huma ddedikati għaliha, fosthom St. Bride ta' Fleet Street, Londra. Bħala ħsieb xtaqt naqsam magħkom xi stejjer marbutin ma' din il-qaddisa tal-lum. Mirakli ta' Santa Briġida tal-Irlanda. Briġida kienet qed tivvjaġġa riekba fuq żiemel flimkien mas-surijiet l-oħra. Meta żiemel waqaf f'daqqa u Briġida waqgħet minn fuqu u ħabtet rasa ma' ġebla. Id-demm li ħareġ mill-ferita tħallat ma' xi ilma li kien hemm fl-art. Briġida kienet taf b'żewġ sorijiet li kienu jinsabu qriba li ma setawx jisimgħu jew jitkellmu u talbithom iferraw it-taħlita tad-demm u l-ilma fuq onqhom filwaqt li jitolbu għal fejqan. Soru minnhom għamlet dan u fieqet, filwaqt li l-oħra fieqet billi sempliċement misset l-ilma imdemmi meta tbaxxit l-isfel lejn l-art biex tiċċekkja fuq Briġida. Fi storja oħra, Briġida fejqet raġel milqut mill-lebra billi birket kontenitur tal-ilma u tat istruzzjonijiet lil waħda min-nisa fil-monasteru tagħha biex tgħin lir-raġel juża l-ilma mbierek biex bih jaħsel il-ġilda tiegħu. U b'dan il-ġilda tar-raġel ġiet imnatfa kompletament. Briġida kienet tħobb l-annimali u diversi mirakli mill-ħajja tagħha jinvolvu annimali. Huwa maħsub li misset baqra li waqfet tagħti l-ħalib u berkita biex tkun ta' għajnuna għan-nies bil-ġuħ u bil-għaġġ. Imbagħad meta ħelbu l-baqra kisbu 10 darbiet aktar l-ammont ta' ħalib li qabel kienu jieħdu minnha. Imwielda skjava. Briġida twildet fis-seklu 5 tal-Irlanda minn missier pagan, kap tal-klan tal-Leinster. Omma Brocka kienet iskejjera u Kristjana li kienet waslet għal fidi permezz ta' San Patrizzju li ppretka l-Vanġelu. Mit-twelid Briġida kienet ikkonsidrata bħala skjava u ġarbet trattament ħażin mis-sidien tagħha hi u tikber.
Minkejja trobbija tagħha żviluppat reputazzjoni ta' natura straordinarja u ġeneruża lejn l-oħrajn. Skont storja dwar it-tfulija tagħha jingħad li darba tat b'karità il-provvista sħiħa tal-butir li kellha omma lil xi ħadd fil-bżonn. Imbagħad talbet lill-Alla biex iforni il-provvista nieqsa lill-omma. Bit-tweġiba għat-talb ta' Santa Briġida b'miraklu reġa' der il-butir. L-irġiel li ppruvaw jieħduha b'martum. Iż-sbuħija fiżika tagħha li kienet tinkludi għajnej sbieħ ta' kulur blu ġibdet l-attenzjoni ta' ħafna rġiel. Iżda Briġida iddeċidiet li ma tiżżewwiġx biex tkun tista' tiddedika ħajjitha kollha għal ministeru Kristjan bħala soru. Storja antika tgħid li meta l-irġiel ma waqfux jippruvaw jaqbdu magħha, Briġida talbet lill-Alla ineħħi iż-sbuħija li kellha. U hu għamel dan b'mod temporanju, billi ippermetta li jitfaċċaw dbajja fuq wiċċha u li għajnejha jintefħu. Meta sbuħija ta' Briġida reġgħet lura, l-irġiel kienu leħqu marru x'imkien ieħor biex ifittxu mara oħra. Il-monasteru ta' Briġida. Meta Briġida kienet qiegħda tfittex art li seta' tuża biex tibni il-monasteru tagħha, talbet lill-re lokali biex jagħtiha biss art kemm ikopri il-mantell tagħha. U aċċetta dan. Imbagħad hija talbet lill-Alla biex jespandi il-mantell tagħha biex bekk tikkonvinċi lir-re biex jgħinha. L-istorja tgħid li mbagħad il-mantell ta' Briġida kiber b'miraklu u r-re kien xhud ta' dan. Kiber tant li kopra erja kbira ta' art li mbagħad huwa ta' biex tibni il-monasteru tagħha. Briġida waqfet monasteru taħt siġra tal-Ballut f'Kildare fl-Irlanda u malajr kiber hekk li sar monasteru ta' komunità kbira kemm għall-irġiel kif ukoll għan-nisa. Il-monasteru tagħha ġibet ħafna nies li kienu jistudjaw ir-reliġjon, il-kitba u l-arti hemmhekk. Bħala superjura ta' komunità li mbagħad saret iċ-ċentru tat-tagħlim fl-Irlanda, Briġida saret mara importanti fid-dinja tal-qedem u fil-Knisja. Eventwalment kienet qisha taqdi rwol ta' isqof. Fil-monasteru tagħha, Briġida waqfet fjamma ta' nar biex tirrappreżenta il-preżenza kostanti tal-Ispirtu Santu mal-poplu. Dik il-fjamma intfiet diversi mijiet ta' snin wara matul ir-riforma, iżda reġgħet inxtelet mill-ġdid fl-1993 u għadha tixel f'Kildare sal-lum. Il-bir li Briġida kienet tuża biex bih tagħmmet lin-nies jinsab barra minn Kildare u l-Pellegrini iżuru l-bir biex hemm jitolbu u skont tradizzjoni jorbtu żigarelli imlewna ma' siġra partikolari li tinsab ma' ġenbu. Inkwantu s-salib ta' Santa Briġida, jeżisti tip speċjali ta' salib magħruf bħala s-salib ta' Santa Briġida li huwa popolari fl-Irlanda. Dan jikkommemora storja famuża li fiha Briġida marret fid-dar ta' mexxej pagan meta n-nies qalula li dan kien qiegħed imut u kien meħtieġ malaj li jisma' il-messaġġ tal-Vanġelu. Meta Briġida waslet, ir-raġel kien marit u imdejjaq u ma ridx jisma' dak li Briġida kellha xi tgħidlu. Allura hi baqgħet miegħu u talbet, u waqt li għamlet dan ħadet ftit mit-tiben ta' mal-art u bih bdiet taħdem forma ta' salib. Gradwalment ir-raġel der kalm u staqsa lil Briġida x'kienet qed tagħmel. Imbagħad hija spjegatlu t-tagħlim tal-Vanġelu billi użat is-salib magħmul bl-idejn bħala għajnuna viżwali. Ir-raġel imbagħad aċċetta l-fidi f'Ġesu Kristu u Briġida għamditu eżatt qabel ma miet. Illum ħafna nies Irlandiżi jesponu s-salib ta' Santa Briġida fid-djarhom peress li jgħidu li jgħin biex iżommhom il-bogħod mill-ħażen u jressaqhom lejn it-tajjeb. Wara l-mewt tagħha, in-nies bdew iqimuha bħala qaddisa
u jitolbu l-għajnuna tat-talb tagħha għal fejqan peress li ħafna mill-mirakli li seħħew matul ħajjitha kienu relatati mal-fejqan. Mirakli jew mhux, stejjer jew leġġendi, l-interess essenzjali li kellha Santa Briġida u li kellhom il-qaddisin kollha kien li jwasslu lilhom infushom u lill-oħrajn għas-salvazzjoni tar-ruħ. Il-fejqan tar-ruħ mill-mard tad-dnub huwa l-fejqan essenzjali li kulħadd għandu jfittex li jakkwista għalih innifsu u għall-oħrajn. Is-sagrament tal-qrar jagħmel dan il-miraklu fina u s-sagrament tat-tqarrbin isaħħaħ lir-ruħ tant li jagħmel li din tgħix għal dejjem. Inti tfittex dan it-tip ta' fejqan essenzjali għalik innifsek u tħeġġeġ oħrajn biex huma wkoll jirċievu dan it-tip ta' fejqan. Talba. U Santa Briġida tal-Irlanda, intażil li titħabbeb ma' Kristu, li minnu ġej il-ġid veru li kull bniedem jixtieq. Għatina li b'talbek nażlu li dejjem nibqgħu iggranfati mal-mulej, għax hu biss jista' jfejjaq il-mard tar-ruħ tagħna b'mod permanenti permezz tas-salib li hu sofra b'imħabba għalina. Amen.